minn Rockestra għall-Spice Girls, il-logħba Monopoly u anka MasterChef. Huma dawn it-temmi prinċipali tal-karrijiet li din is-sena qed jikkompetu fis-sezzjoni A trionfali, u ċoe bil-karrijiet il-kbar, karrijiet li huma karatterizzati minn kuluri, movimenti, karattri, personalitajiet Maltin u anka dawk barranin. Fit-tieni jum tal-Karnival ta' Malta l-poplu Malti wawċi stembaħ bil-karrijiet fil-Belt Valletta. Hekk kif matul il-lejl ta' bejn il-ġimgħa u s-sibt, il-kumpaniji tal-Karnival ħadu triq twila sabiex waslu l-karrijiet fil-Belt Kapitali ta' pajjiżna. Net News mar fil-Belt Valletta u tkellem mal-leaders tal-kumpaniji illi se jkunu qed jikkompetu f'sezzjoni A. U għalhekk bil-karrijiet biss. Bil-kumpaniji jgħidulna illi issa x-xogħol kollu li tant ħadmu għalih jista' jitgawda mill-pubbliku. Jekk ngħidlek li mhux ħajjin inkun qed tikdeb, kif huma kollha sħabi li konna l-maħżen, kontenti għax wassalnih kif xtaqna minn biċċa karta tara karru ta' eluf kbar reali sewwa, jiġifieri kontent immens. Issa kontent ħafna, jien ħafna wkoll. Sifir ma kontenti. Il-kumpaniji spjegaw kif dawn il-jiem jgħaddu malajr ħafna, iżda esprimew is-sodisfazzjon tagħhom illi jaraw iċ-kejklin u l-poplu kollu japprezzaw l-arti li jkunu għamlu. Kontent li wasalna saw, għax għamilna lejl niżlin, it-triqija twila u ħafna wires u għek toqgħod attent li ma tolqotx il-karru, għalija u għal-parteċipanti l-oħra kollha. Hija riżultat qegħdin konvinti li din tajjeb. Fost is-sodisfazzjon u anke l-ansjetà li huma qed iġorru l-akbar biża' hija dik tat-temp. Hekk kif inhu mbassar li l-ħadd jagħmel il-maltemp bir-riħ u anke r-rat, filwaqt li t-tnejn huwa mbassar li t-temp ikun bix-xita u anke bir-riħ. Għalhekk spjegaw illi huma ftit il-prekawzjonijiet illi jistgħu jieħdu sabiex jieħdu ħsieb il-karrijiet tagħhom. Tu xi prekawzjonijiet biex tattu l-karru pereżempju hemm xi ħaġa li tista' tagħmel minħabba t-temp? Le nattu l-apparat bħal mutu jidawlu hekk u ma m'għandekx kontrollhom mbagħad il-komplement ma tista' stattih. Mista naraw fidejn il-bambin. Bħala prekawzjonijiet m'hemmx tagħmel, skont kemm ikollok ix-xogħol sod, l-ar jagħmellek ix-xita għax ixarrablek il-karta u mbagħad jagħmellek ir-riħ. Fimt? Riħ qawwi minn xtajjeb laqqas, u rajt ċertu movimenti ma tkunx tista' ċaqlaqhom. Skont kemm armajt sod imma t-tempo huwa ġlieda qawwija biex tiġġieled miegħu. Minkejja dan huma spjegaw li t-tempo huwa elementi li ħadd ma jista' jbidlu. Għalhekk huma xorta jittamaw li l-pjaċir u s-sodisfazzjon tagħhom jeleb dan kollu. Hopefully it-temp jilgħab il-logħba magħna, jekk m'għandniex kontroll fuq, u nieħdu gost flimkien nagħtu gost il-pubbliku iktar tard illum u fil-jiem li jmiss ġewwa l-belt. Mqatta ħabba t-temp, għax kon ilek 8 xhur għaddej, ħana ma ngħidux sena, 8 xhur għaddej. U joħroġ lockdown temp daw l-4 ijiem. Intant matul il-ġurnata tas-sibt saret il-qarċilla fit-toroq tal-belt. Dan fil-waqt li aktar tard il-karrijiet iddaħlu l-Belt Valletta sabiex jibdew bl-ispettakli tagħhom, waqt li kien hemm kumpaniji tal-isfin li qed jikkompetu sezzjoni A u B. Matul il-jum tal-ħadd mistenni li bejn l-10 u nofs ta' filgħodu u l-kwarta fi Pjazza San George issir il-kompetizzjoni ta' sfin ta' sezzjoni C u D flimkien mal-band tradizzjonali tal-Karnival u anka maskri. U mis-satej u nofs sa' 6 u nofs ta' wara nofsinhar fi Pjazza San George isir isfin mill-kumpaniji illi qed jikkompetu sezzjoni A u D bil-parteċipazzjoni tar-re tal-Karnival u l-karrijiet ta' sezzjoni A, B u C.